Selmu li semmija kollha ta' dan l-istazzjon, dan huwa programm ieħor tas-CNI, kampanja ħarsien nazzjonali, miegħi għandi lil Semi Mejla, ir-rappreżentant tal-Front ma' Tenenqum. Is-CNI, il-programm tagħha hu li Malta għandha toħroġ mill-Unjoni Ewropea, ma tibqax marbuta bir-regoli u maħkuma mid-deċiżjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Il-Front ma' Tenenqumu jaħsibha mod ieħor. Jinsisti li l-ewwel Malta għandha tipprova tinnegozja ftehim ġdid ħalli tirranġa id-difetti kbar li hemm fil-ftehim tal-Unjoni Ewropea. Ukoll wara li tagħmel dan illi nuqqasijiet li llum għandha l-Unjoni Ewropea dawn irridu jiġu imtejba. Dan huwa il-linja tal-Front ma' Tenenqumu. Issa dawn iż-żewġ linji mhumiex xi ħaġa stramba għall-Unjoni Ewropea għaliex f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea imseħbin fl-Unjoni Ewropea hemm ukoll nies li jaħsbuha fuq l-istess linji tagħna. U fosthom l-iktar pajjiż li jista' jkun ta' gwida għal poplu Malti biex jiddeċiedi il-futur tiegħu huwa l-Ingilterra. Jiena nitlob lil Sami Mejla jitkellem fuq il-qagħda tal-Ingilterra fl-Unjoni Ewropea u kif jara li kif huwa jara li tista' tiżviluppa ir-relazzjoni bejn l-Ingilterra u l-Unjoni Ewropea. Sami. Esattament, aħna dok kif taf inti niltaqgħu ma' ħafna nies li jgħidulna bl-argumenti kollha favur li jinbidlu l-affarijiet mill-Unjoni Ewropea. Xorta jgħidu ma kif jista' jkun li jsir bidla jew kif jista' jkun Malta toħroġ. Jekk wieħed qis li fl-Ingilterra se jsir referendum fuq hekk jekk tibqax jew le, dan huwa l-ikbar prova u dan referendum se jsir bil-barka tal-Unjoni Ewropea għax ma tistax iżommu l-maġġoranza tan-nies irriduh. Allura daw waħdu diġà huwa prova li huwa possibbli li pajjiż joħroġ jew li jibdel il-ftehim. Issa ħalli naraw x'qed jiġri fl-Ingilterra kif qegħdin ngħidu. Il-poplu Ingliż, il-maġġoranza tiegħu hija kontra li jibqgħu fl-Unjoni Ewropea bil-kundizzjonijiet kif huma. Ir-raġuni hemm ġiex raġunijiet ewlenin għal dan. Waħda hija li qed jaraw li tilfu l-ħelsien tagħhom bħala poplu. Daw poplu li sa ftit ta' żmien ilu mhux tal-li kienu ħilsa, tal-li kienu jaħdmu fuq ħadd ieħor. Issa ġew qed ħossuhom maħkumin minn Brussels u mid-dominanza Ġermaniża fuq Brussels. Allura daw qed jaraw li tilfu l-ħelsien u r-riegni ta' pajjiżhom qegħdin jiġu imponuti fuqhom. U mbagħad it-tieni raġuni li qed tolqothom ħafna wkoll hija illi l-immigrazzjoni mhux ta' immigranti irregolari bħalma jiġew Malta, l-immigrazzjoni mill-istess pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qiegħda toħloq telfin ta' kundizzjoni tax-xogħol għal ħaddiema kollha, kemm għal ħaddiema Ingliżi kif ukoll għal dawk barranin. Ġifieri iktar milli mdejqin bl-immigrazzjoni minnha nnifisha mir-riżultat tagħha l-Ingilterra pajjiż li minn dejjem kien hemm immigrazzjoni, kellhom imperu sieħdaw u minn dejjem kien hemm immigranti mill-Pakistan, mill-Indja, mill-Ġamajka, minn kull imkien. Ġifieri mhix l-immigrazzjoni minnha nnifisha illi qed iddejjaq u mimma l-fatt illi mbagħad peress li l-immigranti jiġu sfruttati mis-sidin, allura il-kundizzjoni tax-xogħol qegħdin jaqgħu. Dawn huma l-ġiex raġunijiet. Issa biex wieħed jara il-poplu Ingliż kemm hu mxebba bis-sitwazzjoni jara daqsxejn ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament tal-Ewropa li sar f'Mejju ftit ta' xhur ilu. Il-UKIP l-iktar li tella
l-iktar li ġab voti u l-iktar li tella kandidati, tella 24 kandidat. U l-UKIP l-aġenda tiegħu sempliċi hija li l-Ingilterra toħroġ mill-Ewropa, m'hemmx diskussjonijiet, jaqbdu joħorġu daw. Mbagħad hemm il-Partit Laburista li tellu 20 membru u l-Konservattivi li tellu 19. Issa il-Partit Laburista għadu mhux deċiż x'irid eżatt jekk jagħmilx referendum jew le. Naturalment dejjem ma tantx qed tisweħ tajjeb lill-Partit Laburista għaliex hemm talba kbira jekk il-Partit Laburista fl-Ingilterra ma jaqbilx ukoll li jsir referendum ħajkun qed imur kontra d-demokrazija u ħadd taħdem kontra tiegħu. Imma ħalli nkomplu. Issa il-Konservattivi x'qegħdin jgħidu l-Partit Konservattiv? Il-Partit Konservattiv qed jgħid illi l-ewwel ninnegozjaw ftehim ġdid mal-Unjoni Ewropea. U mbagħad diment li nġibu ftehim differenti, u mbagħad nagħmlu referendum, u mbagħad nibqgħu imma bi ftehim differenti. Mela il-maġġoranza assoluta li għandek 24 mill-UKIP u 19 tal-Konservattivi iridu sitwazzjoni differenti. Il-Partit Laburista għadu mhux deċiż. Issa x'iridu il-Konservattivi? Il-UKIP joħroġ irid u m'hemmx kwestjonijiet. L-aġenda tal-Partit Konservattiv tgħid hekk. L-ewwel illi jerġgħu jieħdu lura il-poteri illi diġà l-Unjoni Ewropea ħadditilhom bħala pajjiż. Iridu illi il-parlamenti tan-nazzjonijiet fl-Unjoni Ewropea meta jiftehmu bejniethom ikunu jistgħu iwaqfu l-Unjoni Ewropea milli tagħmel liġijiet ġodda. Allura iridu li il-nazzjonijiet ikollhom saħħa iktar milli għandhom issa, mhux tibqa' l-Unjoni Ewropea toħdilhom iktar mis-saħħa li fadellhom. Iridu li l-qrati Ingliżi ma jkunux taħt il-qrati tal-Unjoni Ewropea, ġifieri ma jkunux suġġetti għal qrati tal-Unjoni Ewropea. Iridu jirrestrinġu l-immigrazzjoni mill-istess Unjoni Ewropea. Iridu jirrestrinġuha dawn. Aħseb wara kemm se jaqsmu magħna il-burden sharing tal-immigranti illegali biex taraw, qed ngħidha li biex taraw kemm ikkomplikata s-sitwazzjoni fl-Unjoni Ewropea fuq l-immigranti. U naturalment iridu wkoll li jekk l-Unjoni Ewropea tibqa' tagħmel tibdil b'mod illi Brussels ikompli jżid il-poter politiku u jnaqqas il-poter politiku fin-nazzjonijiet huma dejjem ma jitlux fiha, huma żgur li ma jridux illi jkomplu jċedu poteri politiċi għal Brussels. Din hija l-aġenda. Mela s-sitwazzjoni fl-Ingilterra hija illi jekk tgħaddi tal-UKIP il-poplu Ingliż joħroġ. Jekk il-Konservattivi issa jirnexxielhom iġibu ftehim ġdid, allura il-poplu Ingliż ikollu option oħra illi jista' jibqa' imma bi ftehim ġdid, mhux b'dak illi hemm, x'kundizzjonijiet ġodda. Il-bqija, il-Partit Laburista għadu mhux deċiż. Din hija l-pożizzjoni. Issa s-sabiħa hi illi sal-lum qed nitkellmu għax iċċaqalqu l-Ingliżi u għax ivvutaw kif ivvutaw, diġà għamlu ċertu rebħiet. Għadhom ma rebħux kollox, imma ġa għamlu ċertu rebħiet. Għaliex? Il-President il-ġdid tal-Unjoni Ewropea, li tkellimna fuq dal-aħħar, Jean-Claude Juncker, li għadu kif ġi magħżul mill-Parlament, inkluż mill-parlamentari Maltin, bħala President tal-Kummissjoni tal-Ewropa, esu l-Prim Ministru tal-Ewropa, dana xandar il-programm tiegħu tistgħu ssibuh daw minn fuq l-internet, jekk wieħed jidħol fl-internet. U jtieħ Juncker My Priorities, għax hekk jismu l-programm tiegħu. Parti minna daġa qed jgħid illi ħajċedi lil Cameron, lill-Gvern Ingliż waqt in-negozjar, mhux biss lest biex jinnegozja, imma qed jgħid lest li anki iċedilu ċertu affarijiet. Il-UKIP m'għandhomx jinnegozjaw, dak barra qed jgħidu. Issa,
Jiena qudiemi għandi it-test hawnhekk ta' x'qed jgħid Juncker u qed jgħid 5 affarijiet fuq l-Ingilterra. Waħda, as Commission President, I will work for a fair deal with Britain, a deal that accepts the specificities of the UK in the European Union. Mel da qed jgħid illi l-ewwel rattassa li ples biex jaċċetta illi l-Ingilterra jkollha ftehim speċjali uniku mal-Unjoni Ewropea illi jieħu konsiderazzjoni il-kondizzjoni speċifiċi tal-Unjoni Ewropea. Diġà għandhom l-ewwel rebħa. Qed jgħid ukoll European Union countries will have to accept that the UK will never participate in the euro. Da qed jgħid għal daw żgur mhux deħlin fl-euro. L-Ingliżi mhumiex boloħ jafu x'diżastru fil-żona euro, mhux huma biss hemm oħrajn li huma barra, ma qed jgħid issa ninsew għadi u da qatt ma se jkunu fil-euro u let biex ixxedilhom dina. Għax il-politika propja tal-Unjoni Ewropea hija dawk il-pajjiżi li mhumiex qegħdin fiż-żona euro iridu l-qudiem ftit jibdu deħlin. Ma di qed jgħid le, da nċedulhom ukoll. Qed jgħid ukoll we have to accept that the UK will not become a member of the area fejn ma jkunx hemm bżonn ta' viża biex wieħed isiefer jitlaq minn pajjiż u jmur għal pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea qed jgħiddi wkoll daw ninsewhom li jkunu parti mix-Schengen area. Mbagħad jgħid hekk I am also ready to accept that the UK will stay outside new European Union institutions. Importanti. Da Juncker stess, parti oħra tal-programm tiegħu, jisħaq ħafna biex ikompli jżid il-poteri ta' Brussels u jnaqqas il-poteri tal-parlamenti tan-nazzjonijiet illi hemm fl-Unjoni Ewropea. U di ħafna jisħaq fuqha, però qed jgħid illi lill-Ingliżi le ma ndaħluhx fih dal-eżerċizzju, qed jgħid illi din net biex naċċetta jiena illi Brussels tkompli tieħu l-poteri tan-nazzjonijiet fl-Unjoni Ewropea, imma mhux tal-Parlament Ingliż. Tal-Parlament Ingliż ma naqsulu xejn mill-poteri li għandu. U dan ikun ibbażat fuq l-opt-out protocol. Anke qed jgħid xodda għandha tintuża biex il-Parlament Ingliż ma joħdulux iktar poteri milli diġà ħadulu. Però pajjiżi oħra nkros lienna mhux jagħmel hekk da, se jibqa' joħdilna l-poteri. U mbagħad qed jgħid ukoll fuq Cameron, għax huwa il-mexxej tal-Partit Konservattiv illi qed imexxi il-politika irid jibdel il-ftehim illi qed jgħid I will be ready to talk to him about these demands in a fair and reasonable manner. Ġifieri lest biex jiddiskuti miegħu issa. Allura daw diġà bdew jagħmlu ċertu rebħiet għax iċċaqlqu daqsxejn. Issa da kollu. Allura xi fisser għalina? L-ewwel nett ejja ma noqogħdux ngħidu li ma nistgħux noħorġu jew ma nistgħux nibdu l-ftehim. Għax qed naraw għadi proċess li qed isir qudiemna u l-Ingliżi diġà għandhom hawn commitment da min dal qed ngħid min irid jaqrah iktar fid-dettall kull ma jrid jagħmel li jidħol fuq l-internet. Jidħol Juncker My Priorities, item 5 għax hemm numru ta' items, item 5 hija fuq is-suġġett tal-Ingilterra mal-Unjoni Ewropea. Ġifieri, mela din l-ewwel waħda illi ma qux ngħidu ma nistgħux, nistgħu iva. Allora ma jfissirx li nistgħu nfaqqu subajna u minn ġurnata l-oħra għax daw affett li jsiru bi proċess, imma dik waħda li nistgħu. Li jfisser għalina wkoll huwa kemm barra li nistgħu fil-kastana għandna nagħmlu għadi. Għax jekk l-Ingliżi poplu kbir, poplu tal-fuq minn 60 miljun ruħ, qed jaraw li d-dominanta Ġermaniża fl-Unjoni Ewropea ħaddithom il-ħelsin kollu u għandhom daqsdaw problemi bl-immigrazzjoni għax mhux bl-immigrazzjoni bil-fatt għax kieku għaliex qed ngħid hekk. Kieku kellhom jagħmlu liġi
illi l-immigranti tritjom paga doppja. Possibbli, ma immaġinaw, qed ngħidha bħala wieħed ħaġa immaġinattiva dina. Kieku musta jkollhom problemi għax il-kondizzjoni tax-xogħol jaqgħu, kieku jikbru, imma li jiġri huwa li l-immigranti dejjem is-sidien iħallsuhom bil-loqom, inaqsulhom il-kondizzjoni kemm jifilħu u mbagħad u jippreferu lilhom flok ħaddiema tal-lokal għax pagi inqas u da ikunu qed iwaqqu il-pagi ta' kulħadd u ma' s-sidien privati il-problema, mhux l-immigrazzjoni, iktar mill-immigrazzjoni. Mela, issa aħna id-daqs tagħna jiddomanda iktar u iktar li aħna għandna immorru biex nibdlu il-ftehim. Mbagħad meta niġu għal kif għandna nagħmluh, l-Ingliżi għalmuna hawnhekk. Għaliex? L-Ingliżi għamlu ġi affarijiet. Waħda ma kienux supervi. Għalu isma, għalu ħadna żball meta tħanna fl-Unjoni Ewropea b'dawk il-kondizzjonijiet. Issa, nammettu li ħadna żball u rridu nibdlu. Hemm ħafna jridu joħorġu u hemm ħafna jibdlu il-ftehim. Dik l-ewwel waħda. Jgħalmuna wkoll illi ma qagħdux naxxi daw, poplu naxxu, daw iċċaqalqu fl-elezzjoni. U għalhekk da Juncker, da mhux biex jagħmilhom xi pjaċir, għalhekk da Juncker, dal-poplu Ingliż ġab il-Juncker u l-Unjoni Ewropea iċċedi diġà f'dak li qed jitolbu għax fl-elezzjoni tellow l-UKIP, tellow ħafna mill-konservattivi b'dana il-programm illi irdu l-bidla. Allora daw iċċaqax anki iġlida li għamel Cameron ftit ilu li oppona lil Juncker. Ma d-daqqatajn da ġab minn 28, 26 pajjiż ipproponew il-Juncker u tnej l-Ingilterra u l-Ungerija kienu kontra. Allura inti tgħid kemm tilef da Cameron, ma tilef xejn, da rebaħ. Għaliex? Iċċaqlaq. Qabel dejjem kienu jkunu unanimu, jintażel. Issa għax iċċaqlaq kellhom jibdew iċedulu u hemm it-teddida li joħorġulhom. Allora aħna il-poplu Malti irid jibda l-ftehim, irid jiċċaqlaq u mhux ikun poplu naxxu, irid ikun lest li fejn bżonn nieqfu kontra l-Unjoni Ewropea nieqfu. Da kollu wkoll juri wow importanti ngħidu għadin u nagħlaq biha jiena kemm kellu raġun il-Peret Mintoff. Meta Malta, u ħanfakkar hawnhekk, il-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien kien għadu qiegħed jinnegozja ftehim biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea qabel sar ir-referendum. Peret Mintoff dak iż-żmien insista permezz tal-Front Maltin inqumu illi l-forzi politiċi Maltin kollha, Partit Nazzjonalista, Partit Laburista u kulħadd, jingħaqad wara l-ħsieb ewlieni illi ikonna ftehim speċifiku mal-Unjoni Ewropea, ftehim li jkun jgħod għalina u għalihom. Imma mhux il-mudell standard li rridu jbellawna u li jbellawna fil-fatt imbagħad. Issa hawnhekk qed naraw ħanerġa' nikkwotah il-Juncker qed jgħid I will work for a fair deal with Britain. A deal that accepts the specificities of the UK and the European Union. Da li rrit Mintoff għal Malta, illum qed jgħidu Juncker. Għall-Ingilterra qed jgħidu, mhux qed jgħidu għal Malta. U mhux se jgħidu għal Malta jekk ma niċċaqlqux, noqogħdu naxxi u naċċettaw kollox. Ma ara kemm kellu raġun Mintoff. U mbagħad kemm kellu raġun Mintoff ried ukoll illi l-ftehim nagħmluh non-exclusive jgħidulu li mhux bil-fors mbagħad ma nistgħux nagħmlu ftehimiet oħrajn ma' pajjiżi oħra, ma' ċina, ma' fejridu aħna, li kellu raġun ukoll. U rrid ukoll Mintoff li l-ftehim ikun fuq bażi ta' 10 snin biex naraw kif immorru, u mbagħad wara 10 snin jew ngħidu all-right se nibqgħu. Jew ngħidu ma rridux nibqgħu. Jew ngħidu rridu nibqgħu imma nirranġaw xi affarijiet. Dak li qed jiġri l-Ingilterra ukoll jagħti raġun lil Peret Mintoff kemm kien qed jara bil-qudiem l-aħjar mod kif isir ftehim mal-Unjoni Ewropea. X'issa dak li rid Mintoff għal Malta
l-Ingliżi qegħdin japplikaw għalihom u ser nexxielhom li ser nexxielhom jekk mhux 100% diġà għamlu ċertu rebħiet. Allura hawnhekk bil-fors ngħid jiena kemm kien qed jara l-vera interessi ta' Malta dak li rid mintuh permezz tal-Front Maltin Inqumu u għalhekk anke il-Front Maltin Inqumu illum għadu u se jibqa' jaħdem biex ikun hemm bidla fil-ftehim. Għax il-bidla fil-ftehim hija l-vera triq li tfisser li tfittex l-interessi nazzjonali ta' Malta. Min dan li qal Sami, wieħed jista' jara illi illum iktar minn qabel il-poplu Malti irid jiddeċiedi mhux ikompli jaċċetta bajnejh magħluqa dak li qed jiġri fl-Unjoni Ewropea u dak li l-Unjoni Ewropea timponi fuq pajjiżna. Il-poplu Ingliż fetaħ għajnejh u allura qed jgħin biex il-poplu Malti wkoll jista' jiftaħ għajnejh. U kif il-poplu Ingliż qiegħed jiċċaqlaq biex itejjeb ir-rabtiet li għandu mal-Unjoni Ewropea u jekk ma jirnexxilux da għas-sodisfazzjon tiegħu lest li joħroġ mill-Unjoni Ewropea, hekk ukoll il-poplu Malti għandu jagħmel. Il-Front Maltin Inqumu jrid illi ninnegozja it-tibdil li hemm bżonn fil-ftehim mal-Unjoni Ewropea. Jekk l-Unjoni Ewropea ma taċċettax it-talbiet li jagħmel il-Front Maltin Inqumu għan-nom tal-poplu Malti, ara l-poplu Malti ikollu dritt, bħal m'għandu dritt il-poplu joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Ir-trattati tagħha ġifieri fir-regoli tagħha għandha ipprovdut illi kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea jista' min jeddu jitlob, mhux jitlob, joħroġ mill-Unjoni Ewropea u kull ma jrid jagħmel jagħti avviż lill-Unjoni Ewropea u fi żmien sentej jinnegozja mal-Unjoni Ewropea il-kondizzjonijiet tal-ħruġ. Issa, l-Unjoni Ewropea stess mhux biss taċċetta id-dritt ta' pajjiż membru li joħroġ mill-Unjoni Ewropea, imma tipprovdi wkoll fir-regoli tagħha illi jekk dak il-pajjiż li jkun ħareġ mill-Unjoni Ewropea irid jagħmel ftehim ġdid mal-Unjoni Ewropea jista' jinnegozja ftehim ġdid mal-Unjoni Ewropea wara li jkun iddeċieda li joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Dan huwa diġà miktub l-iswed fuq l-abjad fit-trattati, fir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Mela m'hemmx kwistjoni il-poplu Malti jista' joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Il-kwistjoni hija jekk il-poplu Malti għandu xi rrieda biex jagħmel dal-pass. Wara li jifli u jkun deċiż li jaqbillu jagħmel da. Għaliex qed ngħid jaqbillu li jagħmel da. Nieħdu il-kwistjoni li semma Sami li hija importanti għall-Ingilterra u hija iktar importanti għall-poplu Malti. Il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Malta illum bil-ftehim li għandha mal-Unjoni Ewropea trid tħalli il-nies tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jridu jiġu Malta, jaħdmu Malta, jiġu għaw. Ma nistgħux inżommuhom għax marbutin bil-Unjoni Ewropea. U għandna eluf li ġew f'pajjiżna, qed jaħdmu f'pajjiżna u qed jieħdu x-xogħol tal-ħaddiema Maltin li huma qiegħda. Imma mhux biss l-immigranti mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jiġu bid-dritt. L-Unjoni Ewropea bil-politika tagħha dwar l-immigranti illegali timponi fuqna illi indaħlu f'pajjiżna wara li nkunu salvajnihom mill-għala. Kif għandna dmir nagħmlu jekk ikunu fil-periklu li jkunu sejjeru. Imma mbagħad irridu nżommuhom bil-fors pajjiżna u ma nħalluhomx
iborru fejn iridu fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. U din hija kundizzjoni imponiet l-Unjoni Ewropea fuqna biex l-Unjoni Ewropea aċċettat li Malta tissieħeb. Infakkarkom, l-Gvern Nazzjonalista ta' Fenek Adami, meta kienet jinnegozja mal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea għaltlu inti tiftaħ il-bibien għall-immigranti illegali u mhux tħallihom magħluqin kif kien għalaqhom il-Gvern Nazzjonalista ta' Borċo Olivier. Għax Borċo Olivier dwar it-trattat dwar l-immigranti dawk li jitolbu l-azil kien żamm ħafna mill dan it-trattat li ma japplikax għal pajjiżna biex ma jkunux jistgħu jiġu nies barranin joqogħdu u jaħdmu f'pajjiżna bid-dritt. L-Unjoni Ewropea qalt lil-Fenek Adami trid tneħħi dik ir-rabta. Inkella ma daħlux l-Unjoni Ewropea u Fenek Adami ittradixxa l-interessi tal-poplu Malti, ċeda baxxa rasu u feta il-bibien bera għall-eluf ta' immigranti illegali li konna inżommu maw kontra r-rida tagħhom, kontra r-rida tal-poplu, tal-maġġoranza tal-poplu tagħna, u dana kellna ikun il-prezz li rridu nħallsu biex Malta tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Issa jekk aħna ma nibqgħux marbutin bir-regoli tal-Unjoni Ewropea, ma nkunux marbutin li nirċievu l-eluf ta' barranin li ġej mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jieħdu x-xogħol tal-Maltin. L-eluf tal-immigranti illegali mill-pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea li qed jieħdu x-xogħol tal-Maltin u jwaqqgħu il-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema Maltin, dan kollu aħna nistgħu neħilsu minnu jekk aħna ma nibqgħux marbutin bir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Jekk l-Unjoni Ewropea ma tħallix inħollu dawn ir-regoli, allura s-CNI għandha raġun. Tgħid il-poplu Malti li m'għandux oħra x'jagħmel li joħroġ mill-Unjoni Ewropea kif jistgħu jagħmlu il-poplu Ingliż. Il-ħin ma jippermettilniex inkomplu mixin fuq da suġġett illum. Nirringrazzja l-sieħbi Sami għal kontribut li ta' għal dan is-diskussjoni ta' dan is-suġġett. Nirringrazzja lilkom li qattu tisimgħuna, nfakkar illi il-programm ta' CNI jinstema' kull nhar ħamis fid-9:30 u kull nhar ta' Sibt fil-5:30 ta' wara nofsinhar. Inselmulkom.